F'dawn ir-riflessjonijiet qosra tagħna, ippruvajna naqsmu magħkom xi punti u aspetti sbieħ mill-eżortazzjoni apostolika li tagħna l-Papa Franġisku ifirħu u tennew. Eżortazzjoni isimha magħha sejħa imqanqla ħirġa mill-qalb ta' Raj sabiex ifakkarna f'dik li hija s-sejħa li Alla għamlilna sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja li nkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Dan huwa kliem l-Apostlu missierna, imma tassew aħna msejħin sa minn ġufomna sabiex inkunu ħaġa waħda mal-mulej illi ħalaqna u ddestinana għalih. Hija sejħa illi titlob impenn, mhijiex mixja faċli, imma mhijiex impossibbli. Il-Papa jgħidilna u hawnhekk hawn eku tad-diskors tal-predeċessur tiegħu Benedittu 16 illi l-mulej ma jrid joħdilna xejn minn dak li jutana fil-ħajja tagħna. Anzi, irid jagħtina iżjed, irid jagħtina il-ferħ kollu tiegħu. Ifirħu u tennew għax tassew ħlaskom kbir fis-smewiet. Aħna msejħin biex insiru qaddisin u għalhekk niksbu dak il-ferħ illi jibqa' għal dejjem. Alla jriedna qaddisin u jistenna minna jgħid il-Papa illi ma nikkuntentawx ruħna b'ħajja medjokri. Kemm insewdu qalbna meta nħarsu madwarna u naraw insara illi qed jgħixu ħajja nisranija medjokri. Kemm jgħaddu, forsi imorru l-quddies għax inkella xi ħaġa tgħidilhom li ma jkunux irrispettaw il-preċett tal-quddiesa tal-ħadd, forsi xi opra tajba ta' karità meta ssir xi ġabra, imma kollox jaqaf hemm. Mentri l-ħajja nisranija qed tistedinna biex nidħlu fil-font tal-qalb ta' Kristu, biex inkunu ħaġa waħda inħabtu mat-taħbita tal-qalb tiegħu. U minn din il-qalb toħroġ imħabba bla qies għall-umanità. F'dawn il-ġranet qegħdin ukoll nħarsu lejn il-figura tal-Papa Pawlu VI illi kien ta' ispirazzjoni kbira għal Papa Franġisku. Il-Papa li ħab lil bniedem imma ħab lil Kristu u li jfakkarna li insiru qaddisin billi nħobbu lil Kristu u nħobbu lil bniedem. Aħseb ftit hija oħti kif int tista' ssir qaddis, x'inhuma dawk il-ġesti konkreti, żgħar, forsi insinifikanti għal ħafna oħrajn madwarek illi jien tista' twettaq fil-ħajja tiegħek biex tilħaq il-mira tal-qdusija. Ftakar li ssir qaddis mhux meta tmut, imma issa hawnhekk dan hu l-mument tħalli x'għada tagħmilx dak id-dnub illi tgħid imbagħad għada nibda, le ibda llum. Ara llum x'tista' tagħmel biex issir persuna aktar aħjar u biex is-soċjetà li tgħix fiha, biex il-Knisja li tgħix fiha tagħmilha xi ftit aħjar. Hekk tassew xi darba, anzi ngħidlek issa tista' diġà tifraħ u titenna. Mhux għax għandek ħafna ġid, mhux għax għandek xi karriera, mhux għax għamilt ħafna suċċessi fil-ħajja tiegħek, imma proprju għax ksibt l-aqwa teżor li huwa Kristu Ġesu, l-għajn ta' kull qdusija. Dan hu l-awgurju li għamlilna l-Papa Franġisku, dan hu l-awgurju illi jien nagħmel lilek illi tassew issir qaddis jew qaddisa.